Svaretna flimkien mulej, kelmtek imqadsa, fal-bwahda lilna qad, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Nġbanu hawnhekk dalodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristja mqassa f'dan is-santwarju tant għażejs. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew nagħlfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Paskal u Marija Baldacchino. Ngħidu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, billi ħallejt merijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Qalet nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel jaħna nxandru l-qawwa biex kif irċevejna r-ran tal-glorja li tajt lilu, iseħħilna niksbu id-doni tiegħek li rajna fih. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-kotra kbira ta' dawk li jemnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. B'qawwa kbira l-Apostli kienu jagħtu xhieda tal-qawmin tal-Mulej Ġesu u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien joqsu xejn għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibieħhom u bil-flus li jdaħħal minnhom kien imur qiegħdhom f'riġlien l-Apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Hekk għamel il-Levita Ġuseppi minn Ċipru li l-Apostli kienu jsejħulu Barnaba, jiġifieri bejn il-faraġ. Dan kellu għalqa, bieħa u bil-flus li daħħal minnha mar qiegħdhom f'riġlien l-Apostli. Il-kelma tal-Mulej. Sar responsorjal u ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-Mulej isaltan, il-kobor libes il-Mulej u tħażżem bil-qawwa, ngħidu flimkien. Iżomm sħiħa id-dinja, qatt ma titħarrek, imwaqqaf it-tron tiegħek fis-sod minn dejjem ta' dejjem, ngħidu flimkien. Il-kmandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom, dusija lil darek tixraq Mulej, sakemm itul iż-żmien, ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem.
Alleluia. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: la tistaġibx jekk jiena qedtlek li jaħtiġilkom titwieldu mill-ġdid. Ir-rieħ fejn irid jonfoħ, tisma' ħossu imma ma tax ngħinu ġej jew fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwieled mill-Ispirtu. Kif qatt jista' jkun dan? Reġa' qallu Nikodemu. U Ġesu qallu: inti mgħallem f'Iżrael u dan ma tafux? Tassew ngħidlek li aħna qegħdin nitħaddu fuq dak li nafu u qegħdin nagħtu xhieda ta' dak li rajna. Imma x-xhieda tagħna ma tilqgħubiex. Jekk intom ma temnux meta nitkellem magħkom fuq il-ħwejjeġ tal-art, kif sejrin temnu meta nkellimkom fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Ħadd ma tara s-sema ħlief bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa' s-serp fid-deżert, hekk jaħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kemm hija sabiħa l-kelma tal-Alla. Bħalissa qegħdin fi żmien sabiħ, iż-żmien tal-Għid, iż-żmien tal-festa, iż-żmien tad-dawl, iż-żmien ta' twelid mill-ġdid, iż-żmien tal-magħmudija. Qegħdin ngħixu dan iż-żmien sabiħ ta' grazzja. Kelma tal-Alla wkoll hija sabiħa, dejjem hija sabiħa. Ejjew naraw ftit xejdilna l-mulej illum, ejjew naraw ftit il-kelma tal-Alla kif tispirana llum. Fl-ewwel lezzjoni li smajna mill-Atti tal-Apostli, bħalissa qegħdin naqraw siltiet mill-Atti tal-Apostli. U f'dan il-kapitlu, f'kapitlu 4, San Luqa l-kittieb tal-Atti tal-Apostli iġibilna dan il-kwadru sabiħ tal-ewwel komunità tal-insara. Kemm hija sabiħa. Dannu San Luqa qed jgħidilna isma' Kristu qam mill-mewt. Fejn jidher? Fl-ajru? Le, hemm ħafna diversi provi tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet, ħafna indikazzjonijiet aktar mill-provi tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Imma donnu San Luqa hawnhekk qed jgħidilna isma' Ġesu tassew qam mill-imwiet u dan jidher fil-komunità tal-insara. Meta hemm komunità qed tgħix il-Vanġelu, qed tgħix il-kelma ta' Ġesu, qed tgħix l-Ispiritu ta' Ġesu, hemmhekk jidher Ġesu imqajjem mill-mewt. Interessanti din is-silta. Qed jgħidilna San Luqa din dawn l-insara li kienu jaħsbu f'xulxejn, jgħinu lil xulxejn, kienu qalb waħda u ruħ waħda. U jinsisti San Luqa li ma kienux jinsistu tant fuq dak li ju tiegħi x'nippossedi jien. Ara, ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. Saħansitra jsemmi li dan Barnaba kellu għalqa bieħħa u poġġa l-flus fiġġen l-Apostli biex jitqasmu fost l-oħrajn. Ara, x'ambjent sabiħ. X'intaqra din is-silta naħseb mhux faċli tgħid hijiex idealizzata xi ftit. Naħseb li hija xi ftit idealizzata, imma żgur li tista' tgħallimna ħafna. Il-komunità mibnija fuq il-komunjoni. Donnu kultant aħna nitbedu minn dan l-ispiritu. Kulħadd ifittex l-interessi tiegħu. Kulħadd ifittex il-gosti tiegħu, l-istil tal-ħajja tiegħu. Ara, m'hemmx l-interess komuni, kultant anke fl-istess familja ma jkunx hemm it-tfittxija tal-istess interess komuni.
Ara, dan l-Ispiritu jrid jispirana, dan il-komunità tal-insara trid tispira il-familji, il-komunitajiet tagħna, il-Knisja. Biex infittxu aktar dak li għadna. Illum jisu ħloqna relazzjonijiet differenti. Relazzjonijiet ta' individualizmu, ta' esklużjoni, ta' privatezza. Kollox privat, kollox. Ara ftit. Din is-selta totina indikazzjoni ta' komunjoni u hemmhekk jidher Ġesu il-xuxtat. Is-selta tal-Vanġelu tal-lum tkompli ma' dik tal-bieraħ. Il-bieraħ Ġesu kellu żjara minn Nikodemu, dak ir-raġel xieħ li mar għandu bil-lejl, u Ġesu jissorprendih. Jgħidlu hemm bżonn titwieled mill-ġdid. U dak kif jista' jkun titwieled mill-ġdid? Tista' terġa' tidħol f'ġuf ommok? Imma Ġesu ma jirtirax. Fis-silta tal-lum ikompli dan id-diskors, imma jieħu xejra ftit differenti. Jisu l-ewwel ftit versi kienu dialogu bejn Ġesu u Nikodemu waħedhom. Imma mbagħad id-diskors jaqleb fuq il-plural, aħna u intom. Araf, jista' jkun li hemm ir-riflessjoni ta' San Ġwan l-Evanġelista li jisu qed iqajjem diskussjoni bejn l-insara u l-lowd. Ara, intom waħna. Din is-selta hija interessanti wkoll għaliex biex ngħid żewġ affarijiet biss. San Ġwan fil-Vanġelu tiegħu jħobb jagħmel sinjal, jippreżenta sinjal, miraklu minn ta' Ġesu. Imbagħad isemmi diversi reazzjonijiet għal dan is-sinjal, mela ħa nispjega. Fil-kapitlu 2, Ġesu għamel il-miraklu ta' Kana, tat-tix ta' Kana. Biddel l-ilma f'inbejt. L-apposti jemnu fih, raw il-glorja tiegħu jemnu fih. Ftit wara San Ġwan iġibilna id-diskors ta' Ġesu fit-tempju, jgħidlu nħottu dan it-tempju, u hemmhekk kull-lowd għamu kontrih. Imbagħad ħajsemmi 3 kategoriji ta' nies biex jara r-reazzjoni tagħhom. Mela għandna Nikodemu, ludi akkanejt. Fil-kapitlu 4 wkoll isemmi lis-Sammaritana, nofsa pagana, u aktar il-qudiem iċ-ċenturjon 3 reazzjonijiet għal-fidi kif se jirreaġixxu quddiem Ġesu. Qegħdin f'ta' Nikodemu u Ġesu ma' Nikodemu jinsisti għandek bżonn titwieled mill-ġdejd. Illum ibiddilha ftit Ġesu flok ma titwieled mill-ġdejd li Nikodemu jinterpreta jifhimha fuq livell naturali biss, fuq livell bioloġiku. Ġesu illum jgħidlu għandek bżonn titwieled mill-Ispirtu. Hija espressjoni aktar biblika, aktar seta' jifhimha Nikodemu. X'qed tfisser titwieled mill-ġdid, titwieled mill-Ispirtu? U nispiċċa bija. Ġesu qed jissorprendina. Titwieled mill-ġdid ifisser, jew titwieled mill-Ispirtu jfisser terġa' ssejr tifel żgħir. F'San Mattew l-apposti jekk ma terġgħux issiru bħal tfal iż-żgħar, ma tedħlux fis-salta ta' smewiet. U dan li jfisser titwieled mill-ġdejd, titwieled mill-Ispirtu, issejr żgħir. Tfisser ukoll titwieled mill-Ispirtu, titwieled mill-ġdejd ifisser taraf li inti tiddependi minn Alla. Ara, tiddependi minn Alla. Għana ħafna drabi naħsbu li nikbru meta ma jkolli bżonn ta' ħadd u ma jkolli bżonn ta' xejn. Le, tiddependi minn Alla, tkun tikber meta taraf li inti tiddependi minn Alla. U l-aħħar ħaġa, titwieled mill-ġdejd jew titwieled mill-Ispirtu jfisser tikkonvinċi ruħek li ma tistax issalva lilek innifsek.
kemm huma twali anki għalina llum. Ma tistax issalva lilek innifsek. Għandek bżonn ta' Alla. Tolbu l-mulej illum biex idawwalna fuq dawn iż-żewġ punti. L-ewwel nett, is-sens ta' komunità, ta' komunjoni, l-interess xulxejn, l-għajnuna ta' xulxejn. Inqas interess fuq l-jien, fuq dak li hu tiegħi, fuq dak li nippossedi jien. U t-tieni, il-ħtieġa li nitwielet mill-ġdid. Li naraf id-dipendenza tiegħi minn Alla, li naraf li jiena ċkejken u li naraf li ma nistax insalva lili nnifsi. Ejju nżommu dil-kelma tal-Alla f'qalbna u nimmeditaw llum. Kristu kellu jbati u jqum il-mewt biex bekk jidħol fil-glorja tal-Missier. Nitolbu lill-Alla biex aħna ngħixu l-fidi tagħna fi Kristu il-xwaxt ħalli niksbu l-ħajja ta' dejjem fil-waqt li ntennu. Għall-glorja ta' Kristu ħares il-poplu tiegħek mulej. Għall-glorja ta' Kristu ħares lil poplu tiegħek mulej. Biex l-insara jgħixu fl-ispirtu ta' għaqda u solidarjetà bħall-ewwel komunità nisranija nitolbu. Għall-glorja ta' Kristu ħares lil poplu tiegħek mulej. Biex in-nazzjonijiet onja jgħinu lil ġnus foqra bil-qsim tal-ġejt nitolbu. Għall-glorja ta' Kristu ħares lil poplu tiegħek mulej. Biex il-ħaddiema jsibu x-xogħol li għalih għandhom il-jett u biex inti tbiet mill-familji il-qatt u l-faqar nitolbu. Biex aħna nkunu kapaċi naqsmu l-ġid tagħna mal-ġirien u l-aktar ma' minnu fil-bżonn fi spiritu ta' karità nisranija nitolbu. Nitolbu għall-irwieħ ta' Pascal u Marija Baldacchino biex tinsaħ tijietom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li sa niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew għedjom it-talb tagħna mulej jagħtihom il-koll dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex nożżu l-kelma tiegħek f'qalbna, nitolbuk għall-morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, nitolbuk ukoll għal dawk li jduru bihom mulej jagħtihom il-faraġ u l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Irodulek ħal mulej Alla tagħna għad-don ta' Kristu ibnek għax hu jkompli joffri lilu nnifsu għalina u jidħol għalina quddiemek. Il-qattal li nofrulek f'ismu li hu l-ħajja għal dejjem bis-sinjal tal-passjoni li salvatna u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għid iqanqluna dejjem ħalli jżoddulek ħajr. Biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bih u li tid-dawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili. Għax il-mewt tiegħu qerdet il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu qomna lkoll għal ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex miraj ħibati, ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi li ġarat il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Paskal u Marija Baldacchino li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna ħalina. Mulej Ġesu Kristu għalna l-ħajja bil-mewt tiegħek tifret minnek il-Missija bil-ħidma tal-Ispirtu Santu dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlistni meħtijiet ikollha minn kull ħażin. Żommni dejjem fil-lejn il-mandamenti tiegħek. Tħallini qatt minferet minni. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Lil-Kristu tal-ħnejja, jissit wis-sultan, bebi fuq il-mewt, għawitu setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Għal-anġlu li jasses il-qamar miftuħ li juri lin-nisa il-post feqedhu, nannu għalenija, glorja u forija.
exalt on high. Hallelujah. Ejnu, bil-bifa unidu fl-imkien ringrazzjament ta' wara qalbejn. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvan, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin nismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħni, ġew waħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għallena ta' dejjem. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Maria jifraħu tenna, Alleluja, għax dak li inti staqlek tkun ommu, Alleluja, il-mewt reba kif kien ħabba